Il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' Marsa Xlokk daħal fażi importanti oħra li qed issir b'investiment ta' €1.5 miljun u li bdiet f'Novembru li għadda. Fażi li tinkludi l-iżvilupp ta' parkeġġ wara l-ground tal-futbol ta' Marsa Xlokk biex dawk li jżuru r-raħal pittoresk tas-sajjieda jkunu jistgħu jipparkjaw b'anqas diffikultà. Il-qbil biex din l-art tiġi żviluppata intlaħaq wara konsultazzjoni wiesa mal-entitajiet konċernati illi ser jiġu affettwati mill-proġett tal-parkeġġ li ser jilqa' fih 252 vettura. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal il-proġett inkluda l-iżvilupp ta' ġibjun illi jessa madwar 700 metru kubu ta' ilma u li ser iservi biex isebbaħ il-madwar tal-parkeġġ. Dr. Mizzi qal li tul dan il-proġett ġew irriġenerati l-materjali misjuba f'dan is-sit u bekk il-materjal kollu li seta' jintuża tnaddaf u reġa' ġie ntużat. Il-ħsieb tagħna huwa li t-trailers li hemm bħalissa il-ħadd filgħodu tal-monti li jitħallew f'nofs triq biex jagħmlu ikollhom storage tal-prodotti tagħhom ikunu jista' jċalqu għal ġodda dal-car park biex bekk it-triq tkun biex miftuħa u libera. Ix-xogħlijiet fuq dan il-parkeġġ mistennija jitlestew ix-xahar id-dieħel biex imbagħad jitkomplew inizjattivi oħrajn f'dan ir-raħal fosthom ir-riġenerazzjoni tal-magħluq, xatt is-sajjieda u l-pitch tal-water polo.